5,000 euro kull sena għal 5 snin. Din hija lotja finanzjarja li se jagħti lill-Gvern li dawk iż-żgħażagħ ta' bejn 18 u 30 sena li mill-ewwel ta' Jannar iċedu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom mod volontarju għal perjodu ta' 5 snin. Dawn id-dettalji ngħataw mill-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet waqt li elenka d-dettalji tal-iskema li tagħmel parti mill-pjan Reshaping Our Mobility. Ġie spjegat li lotja ta' 25,000 euro se titħallas fuq 5 snin b'5,000 euro fis-sena u tingħata biss jekk il-liċenzja tas-sewqan tibqa' sospiża matul dak il-perjodu. Jiġifieri 5 snin sħaħ. Għal din l-iskema, il-Gvern alloka 5 miljun euro u se tingħata fuq bażi ta' first come, first served. Il-Ministru Bonnet żied jgħid li din l-inizjattiva tkompli tpoġġi l-għażla u l-inċentiv fiċ-ċentru tad-deċiżjoni bilan li tbiddel il-mentalità u l-mod kif il-poplu jħares lejn il-mobilità b'aktar enfasi fuq mezzi ta' trasport alternattiv. Daħ jkun parti minn inċentiv, dan huwa l-inċentiv fej ma jsuqu xejn u jieħdu ammont ta' flus is-sena d-dieħla noħorġu l-inċentiv biex isuqu l-mutur fuq il-karozza. Allura ħankunu qegħdin inkomplu nwettqu dan il-pjan, miżuri differenti dan huwa miżura ta' inċentiv. Però Reshaping Our Mobility jibqa' għaddej. Matul is-sena d-dieħla bdejn li ssejja l-15 il-miżura li daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' April sal-lum kemm inna li bdejna dan il-pjan. F'dan il-kuntest semma iż-żieda fil-konnessjonijiet bil-baħar b'sistema ta' ferries li taqqat in-nofsinhar mat-tramuntana tal-pajjiż. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, Kert Farrugia, qal li l-awtorità se tamministra l-iskema b'mod trasparenti u strutturat. Qal ukoll li Transport Malta se tiżgura li l-proċess ta' applikazzjoni u ħlas ikun ċar, konsistenti u marbel b'kontrolli rigorrużi. Il-sib wara l-iskema huwa li indaħlu bidla fil-kultura fis-sens li min għandu taħt 30 sena għandu l-option illum il-ġurnata li juża modi differenti ta' kif jitreveli minn post tal-ieħor u bis-saħħa hekk ħankun qed ninċentivawh sabiex jagħmel dak il-pass. Temm jgħid li d-dettalji dwar min huwa eliġibbli kif ukoll dwar il-proċess ta' applikazzjoni huma aċċessibbli fuq is-sit uffiċjali ta' Transport Malta.